Nilkom diġa mi għandi l-Mario fenek fej ma Mario għankun din nitkellmu fuq il-first time buyers. Mario, kif inti l-għonet? Kif inti għonet, Brian? Ninsab tajb, msomma, ninsab tajb, imma temp jaffetu, int li l-għak jaffetu għak Mario? Yes, temp, peress li għana manu xim dorin taċċertu temp kontinwu, jisu għak naqra dawn, vera? Jisek ti tamel dak li sforz di extra mile najdu l Ekku, vera. Mario, kemm ilek taħdem fis-settur tal-proprjetanti? A bit more than 30 years. Fuq minn 30 sena. Inna naqra mhux ħażin. Jidher fuqi wkoll ta' żmien ma insomma. Mario, kif qedna diġà nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-first time buyers. Però anke għall-benefiċċju anke tat-telespettaturi li qegħdin iseguna bħalissa. Meta ngħidu first time buyers, x'inhu first time buyer u anke x'identifikak bħala first time buyer? Mela, ħajkolli nimxi dikka qabel fej infakkar fej il-gvern dal-aħħar ħareġ skema ġdida biex jgħin lill-first time buyers u hekk jistgħu jibbenefikaw mhux iktar minn 5,250 euro jifrankaw f'taxxi u bolol meta inti tixtri dik il-proprjetà. Issa, biex tikkwalifika inti titkun first time buyer. Jiġifieri, inti qatt ma xtrajt proprjetà f'ħajtek. Mhux mawritx għax hekk tired jew xi ħadd tak donazzjoni, għadakha ma xrajtx. Hekk xorta tibqa' first time buyer, però l-first time buyer ma jkun rid qatt li xtara proprjetà. Basikament di ħadkun l-ewwel esperjenza ta' akwist tal-proprjetà. Dak identifika il-first time buyer. Issa meta din ngħidu l-first time buyers dawn huma għall-Maltin jibbenefikaw minnha żi jew inkella kull minnu membru minn xi pajjiż fl-Unjoni Ewropea wkoll jista' jibbenefika minnha. Sew, għax aħna parti mill-pajjiż aħna pajjiż minn parti mill-Unjoni Ewropea, ovvjament il-Maltin ovvjament jipparteċipaw kif ukoll il-EU citizens. Però għal dawk ukoll ma jridu għat xtraw proprjetà. Mhux qatt ma xtraw proprjetà ġo Malta, imma qatt ma xtraw proprjetà f'ħajjithom. Jiġifieri biex jipparteċipaw minnha di sa tkun l-ewwel okkażjoni tagħhom. Fil-każ li jkun hemm koppja tajjeb qegħdin iduru biex isibu anke l-post tagħhom, u forsi jkun hemm persuna minn din il-koppja li forsi ma tkunx first time buyer. Mistoqsija tajba ħafna. Dak imbagħad x'ħaj jiġri hemmhekk? Ħadd inħadem jien naf forsi xi tip ta' prorata jew xi ħaġa? Exactly. Peress li di qiegħda li ta' l-gvern hija l-individu, jekk pereżempju koppja ħajżewġu jew m'hemm bżonn ħajżewġu ħaj jixtru proprjetà bejniethom. U wieħed minnu pereżempju hu mhix l-ewwel darba li xtara proprjetà, u hi l-ewwel darba li xtara proprjetà. Għal daqstant hu ma jibbenefikax mill-issue li għandna issa. Però hi tibbenefika l-fur għal daqstant fin-nofs tagħha jew fil-porzjon li qed tixtri tagħha, għax forsi mhux qed tixtri nofs qed tixtri tliet kwarti. Skont xi hemm miktub fuq il-konvenju. Tifranka l-boll. Tifranka it-3.5% sal-ewwel 150,000. Il-gvern li ħareġ ħalaq ceiling. Jekk int l-ewwel proprjetà tiegħek ħadd iswa 200,000 fuq l-ewwel 150,000 ma teħilx taxxa u mbagħad teħel bin-normal li huwa bil-5%. Issa fil
di l-first time bears, di bdiet bdiet reċentament, millix ħafna, ħata laq din jew ħatibqa din. Mela, bdiet mal-budget ta' 2014, mbagħad kien hemm extension, għax kienet for 6 months, mbagħad tarġa' extension oħra, però fl-aħħar budget ħareġa għal dis sena and it specifically said mod specifiku li mhijiex se terġa' tiġġedded. Jiġifieri il-kuntratt mhux il-konvenju, il-kuntratt li huwa l-att finali fejn dakinhar qed tixtri il-proprjetà, int tkun għamilt il-kuntratt sal-aħħar ta' din is-sena, sal-31 ta' Diċembru. Ekku, ġifieri għandhom ċans, ġifieri min irid jibbenefika minnha di sal-31 ta' Diċembru. Bħala kuntratt, però hemm il-proċess biex tasal il-kuntratt. L-ewwel qed isir konvenju. Ġeneralment dal-first time buyers ikollhom bżonn għajnuna finanzjarja minn xi bank, sa nitkellmu wkoll kif hija kwesta oħda. Allora hemm il-proċess ta' żmien. Minimum irid ikun bniedem fast u kollox irid ikun eżatt mingħajr problemi wkoll trid ċarej. Jiġifieri jekk ngħidu ħadd ixtri dik il-proprjetà li kollox huwa eżatt kemm joħorġu bir-riċerki u kollox irid isir titaħseb għalha tal-inqas xarej qabel. Biex tkun safe 3 months. However, I must say kien kellna backlog way back in June fej kollox irid isir il-kuntratt sal-aħħar ta' Ġunju u n-notara u l-banek ma bdewx ilaħqu. Għal daqstant kien hemm biża' li ħajintilef il-sussidju u mbagħad il-gvern kien raġa' ġeddida. Però dit darba il-gvern għamilha ċara illi mhuwiex sa jġedded. Jiġifieri aħsbu naqra qabel. Fil-fatt għalhekk qed titkellmu daqshekk ebit early in the year, speċi early in the year, we already April, jiġifieri biex bniedem 3 xhur, 4 xhur. Ovvjament da jkun hemm ħafna anke riċerki da li jridu jsiru, jkun hemm affarijiet li tintaqa' magħhom li żgur ma tkunx qed tistennihom ukoll anke ħafna. Minn qed tixtri ma jkunx jaf x'jiġri minn wara l-kwinti. Meta qed tixtri proprjetà l-ewwel ma tittaqa' ma konvenju. Konvenju huwa a promise of sale fejn inti qed twiet li qed tbih u naħa l-oħra qed twiet li qed tixtri. Imma kull ma jweda. Dik il-weda tista' sseħħ, però ġieli kien hemm każi fej dik il-weda ma tistax isseħħ għax ikun hemm komplikazzjoni. Ġeneralment jkunu komplikazzjonijiet fir-riċerki, pereżempju jinstab illi l-post kien antik u hemm xi werriet li kien tellaq l-Awstralja u kellu xi għaxar tfal daw kellu porzjon żgħir minnu u ma kienx hemm dik il-firma. Kultant jes, jekk ma nġibux il-firem tal-werrieta kollha dak il-bniedem, ma jistax isir kontratt. Mill-esperjenza tiegħek, Mario, kif tirrekomanda forsi? Hemm forsi naf forsi xi telespettaturi, hemm xi persuni, hemm anke forsi xi żgħażagħ li għandhom f'moħħhom li jagħmlu anke dan il-pass u anke jistru l-ewwel proprjetà tagħhom. Ovvjament ma jkollhomx forsi dik l-esperjenza. Yes. Kif tirrekomanda li għandu jsir dan il-proċess ta' xiri tal-ewwel proprjetà? Brian, illum qed innejxu f'dinja ta' teknoloġija. Illum bil-kumpjuter ta' darek Arba f'sitta bottuni tkun taf kważi li trid. Jien niftakar fi żmieni biex infittxu xi ħaġa tina xi proġett it-teacher inqalbu xi encyclopedia u forsi mmorru għand il-ġiri nitselfu xi verżjoni ta' encyclopedia differenti u tipprova taqgħad xi ħaġa. Illum berba' f'sitta bottuni. Jiena nirrokomanda għal dak l-interessati li m'għandhomx esperjenza. Fil-fatt ħadd ma jkollu dik l-esperjenza. Kemm jinxtraw proprjetajiet, kemm bniedem, kemm sa jixtri proprjetajiet f'ħajtu? 2, 3, 4. Alright? Mur fuq l-internet, l-ewenet, x'taffordja? X'għandek fil-but u x'tixtieq tissellef? U dak li tixtieq tissellef? Tista' tisselfu? Mela. Jiena nirrekomanda li bniedem għandu jużallum l-estate agent. L-estate agent mhux jagħti hemmhekk suppost mhux jagħti hemmhekk biss jorik il-proprjetà. Imma biex jigwidak kif tasal li inti tixtri il-proprjetà.
Stad attent, Mario, ħna sa kamma d-dijan anka bil-diskussjoni tani, din naraw anka xi ritratti. Anka tista' tgħidilna forsi. Proprjetajiet li huma available għall-bieħ, mhux kollha forsi jistgħu jinxtraw minn first time buyers, però Malta llum saret very, very house proud jien meta bdejt żax-xogħol kontrari tara proprjetà li tieħu preċir tħares leha. Min jaf kemm tħallna ġo proprjetà kienet teħel kważi saqajk. Mal-art, bil-ħimiċ, u kullim kien madum wieħed, jiġifieri l-bathroom, ħdejl bib ta' barra, u l-bitħal istess madum. Jiġifieri llum il-ġurnata dawk huma ritratti veri li noħduhom aħna ta' proprjetà Malta li huma available for sale. Tmurant estate agent konna qed nitkellmu Brian. Tagħżel estate agent li inti tħoss mhux bir-riklami, tħoss mhux billi forsi xi ħadd jirrikomandalek. And I believe in that recommendation. Għax illum iwedu ħafna u ċeremoni u sabaħu dalam u forse ma naslux daqshekk daqskemm ngħidu. We overpromise ngħidula. Tasal estate agent u għandu jigwidak kif inti tasal u jibda u stess mill-pitris tiegħek mill-payslip jgħidlek kemm tista' iġġib flus mill-bank. Kemm għandek taħtar sa nuhom flimkien, ħloqna budget. Int tmur id-dar. Tibda tittawa l-websites ta' kulħadd, mhux qed tgħid partikola, ta' kulħadd. Biex tara b'dak il-budget inti, x'tista' tafforda, x'jista' jkollok. Unuk li jiena nixtieq jiena f'palazz jekk jien ma naffordjahx. U hija forsi nsib xi bargain. U taħseb li jien biss qed fittex bargain. Brian, naħseb anka inti li m'għandekx forsi ħajra llum tixtri proprjetà kien siblek bargain, naf inqabdek il-ħajra. Għax bargin kuħat rridu. Però l-importanti mhux li tsib bargin, l-importanti li tsib xi ħaġa. Value for money. X'jiswa market value illum. U l-estate agent għandu jgħinek. Estate agent tal-affarijiet tiegħu għandu jgħinek u mbagħad tagħmlu lista u tibdaw tmorru taraw. L-estate agent ħajjinek ukoll anke f'dak il-proċess li inti qabel ma tibda tara l-proprjetà. Itmur għandu, ħajkun jaf anka mill-payslips u dal-affarijiet, ovvjament hemm x'inkam għandek, għax ovvjament dik huwa fattur huwa importanti ħafna. U sa nsitra ħajkun jista' anke jurik, anke l-budget tiegħek x'ħajkun u anke jurik proprjetajiet li huma within that budget biex ngħidlek. Brian, f'Malta taf li jiena naħdem free estate, jiġifieri u n-nistijaj dejjem nagħlimhom. Mhux li turi l-proprjetajiet. L-iktar ħaġa faċli. Tista' tibgħat kważi teħlin dirizzi demorara. Li twaslu biex jara dik il-proprjetà hija sigret fix-xogħol. U dak jidħol ħafna training. Aħna bliedem ma nitilux il-bieraħ beda jaħdem magħna u għada ħireġ man-nies. Musa jasal, is-sikoloġija tagħha, fejn irid jasal, x'jixtiequ. Fejn toqgħod ommu, fejn toqgħod omma, fejn toqgħod missieru, it's more psychological. People buy a residential property emotionally. Jiġifieri, tgħidli Mario, tgħidlek irid flat 3 bedroom il-mosta, norek 20, Brian, u ma joġbok xejn. Ukollha 3 bedroom il-mosta l-argument u appartament. Da mhux bot ħalib. Tittieħu grazzja miegħu. Bniedem jixtriha proprjetà tiskanda, Brian. Kif jagħmel l-ewwel ġiex passi, kulla qas raġawha. Ulkma mar l-oħrajn, kif daħal fil-propieta u għamel l-ewwel ġiex pazzi ħad grazzja magħha. U flok jagħmel 1001 excuses not to buy it, jibda jagħmel 1001 excuses to buy it. Vera, jiġri hekk, però fil-verità mbagħad jista' jkun hemm anke xi diżappunti wara wkoll għax ġieli jkun hemm forsi affarijiet li orajt il-proprjetà ħadd grazzja magħha, ma forsi inti ma qatx toqgħod taħseb forsi xi fatturi bħal ma tinna inti. Fejn ħatoqgħod ommu, fejn ħatoqgħod omma, ovvjament da pitada forsi anke jkollhom it-tfal kif il-bambin irid. X'ħajamlu? Very good question. Jkun hemm ħafna anke tfal li llum il-ġurnata daħlu n-nanniet biex jgħinu anke lil ovvjament. This is easy. Jekk issib estate agent. Li dan il-ħtiju huwa biss on commission basis. L-estate agent ikun diġà għamel homework fuq dik il-proprjetà li tista' tasal għal kontratt. Jekk fiha l-problemi, estate agent, bussa jorilek di. Jekk fiha l-problemi, jekk jaf jo jħoss jo jidħol u jara li proprjetà
mhux mibnija x'aħna anke nagħlmuhom in-nies li pereżempju bitħa li tkun tal-inqas għaxar piedi jekk hemm kmama rjatuha għaliha xi bedroom. Jekk narawhom daw, jonġalu nies jikkoreġuhom qabel. Ma nieħdu n-nies. So we already filter ukoll ta' bżinna xi waħda jgħodni għax mhux kulħadd jgħidlek il-verità. Il-verità Brian. Però diġà hemm tip ta' filter fino. Meta inti m'għandekx esperjenza u sejjer right for sale sign, għax ta' noqta wakax il-mami viċin, u mor tara, ma tafx hemm wara. M'għandekx esperjenza, m'għandekx know-how, you don't know how to the right question, mhux imbilli d-dadi xtara tliet proprjetajiet f'ħajtu. Kien lucky forsi. Allora, mal-ar Mario, forsi dak il-first time bear li tissegwina bħalissa, x'inhu ma dawk il-fatturi jekk importanti li jrid iżommu f'moħħu qabel ma jibda jdur għall-proprjetà. Bil-bidu huwa da, find a very good estate agent, mhux biex xinxilli, very good estate, speċjalment xi ħadd li jirrekomendaħulek, xi ħadd bl-esperjenza, one. Number two, check your finances. All right? Tista' tmur il-bank, check your finances, imma with a good estate agent. Għax l-agent jaf x'irid jisma' l-bank. All right? Jaf x'irid jisma' l-bank. Allura jista' jgwidak ukoll. U fejn mhux tajjeb, tmurx il-bank mill-bidu. Nirrenġaw. Imma insomma, nistgħu nkomplu ħdar. Infatti huwa suġġett infatti qed għandi ħafna mistoqsijiet li għadna qasdorni u Mario, infatti anke semmejna fuq il-bank u fuq dik il-imbirka 10% li anke tkidna naqra mhux ħażin, ma ovvjament il-ħin tarinna, però aħna l-ġimgħa d-dieħla ħanerġgħu nintaqgħu u anke nitkellmu anke nitlu aktar fid-dettall ukoll anke fuq di tal-first time bear. Ovvjament mis-sejni ftit qed hemm ħafna iktar dettalli fix. Grazzi ħafna Mario li kont magħna, aħna minn hawnhekk immorru għall-ewwel set ta' reklami. U eżattament kif niġlu ħassibuni fil-kamra tas-sodda ma t-tfal fejn hemmhekk flimkien ma' tfal u anke ħil daħ nkunu għaddejna anke f'sezzjoni ta' crafts b'għawana.